kemm ilek tanni? 1 year. Lydon, inti kif tħayyart li tibda tanni? Għaxjen. Provajt nisma l-daddy għanni. Provajt nisma li nanni u inti x'għamilt? Provajt nanni l-lura u il-naxili. U inti xiex tħobba l-għana? Għaxdik xaħġa ta' Malta, jien Malti u buri. Tara, u ti kulħadd jista' jgħanni Lydon, kulħadd jista' jgħanni? Le, Mela. għax il-bambin dan ir-rigal ta' Malta. Tal-għana. Tal-għana. Sewa, u mhux il-kulħadd tagħha? Mux il-kulħadd. Sewa. Il-kulħadd tagħhom rigal differenti. Tara, u inti sikwit mur tanni Lydon? Mux kull dejjem joħodni d-daddy, imma meta joħodni d-daddy mmur miegħu. Tara. U inti x'tgħidilhom it-tfal l-oħra? Li l-għana ma tantx jisimgħu, x'tgħidilhom? Ngħidilhom biex l-għana jħobbuha għal dik xi